Id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami, esponent ewlieni mill-fazzjoni Busuttil, mar jitkellem mal-Independent u mal-The Times of Malta dwar il-vot ta' fiduċja tas-Sibt li għadda fil-konfront ta' Delija. It-Times sejħet lil Beppe Fenekadami bħala wieħed mid-deputati nazzjonalisti kritiċi tal-kap nazzjonalista Adrian Delija. Fil-fatt, Fenekadami kien wieħed minn ta' quddiem fil-kampanja kontra Delija biex jiġi sfiduċjat minn kap u ma jibqax imexxi lill-Partit Nazzjonalista. Iżda mat-Times, Beppe Fenekadami kellu jaċċetta l-fatt li Delija ġa ġie kkonfermat fil-kariga, anki jekk terz tal-kunsilliera vvutaw kontrih jew ma marrux jivvutawlu. Fil-fatt, Fenekadami qal lil The Times li Delija ma jistax jinjora lil dawk il-kunsilliera li vvutaw kontrih u jemmnu li m'għandux jibqa' jmexxi lill-Partit Nazzjonalista. Beppe Fenekadami insista li huwa l-obbligu ta' kull deputat nazzjonalista li jiġbed l-attenzjoni ta' Adrian Delija meta l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista ma jkunux mexxin sew. Fenekadami li minn taħt dejjem ħadem kontra Delija qal li huwa semma leħnu fil-Partit Nazzjonalista internament u għandu kritika oħra x'jagħmel sabiex il-partit ikompli miex il-qudiem. F'waħda mill-laqgħat imqanqla li saret tal-Eżekuttiv f'Ġunju li għadda, Adrian Delija kien akkuża lil Fenekadami li qed jiżra l-mibeda. Dakinhar Delija kien qallu kompli jiżra l-mibeda. Beppe Fenekadami tkellem ukoll ma' The Malta Independent u hawnhekk tefa' botta dwar it-tajjir fuq Facebook mill-bib ta' Adrian Delija lejn id-deputati u esponenti mill-fazzjoni Busuttil. Sejjaħ bħala żball l-użu tal-Facebook u qal li dan jagħmel iktar ħsara milli ġiet lill-Partit Nazzjonalista. Il-ġimgħa li għaddiet sar magħruf lil ħabib ta' Delija, Julian Mikallef, kien qabad nies biex jattakkaw lid-deputati ta' Busuttil fuq Facebook u jsegwu l-passi tagħhom. Fenekadami li skont sorsi fil-Partit Nazzjonalista sostnew li vvota biex Delija ma jibqax kap, qal li m'għandux dubju li dawk il-kunsilliera li vvotaw is-Sibt għamlu dan fl-aħjar interess tal-partit. Intant mat-Times u l-Independent, deputati nazzjonalisti bħal Karel Aquilina, Jason Azzopardi u Simon Busuttil ma rridux jikkummentaw dwar l-eżdu tal-vot u li spiċċaw mal-fazzjoni telliefa. Jason Azzopardi qal biss li huwa jaqbel ma' dak li kiteb Ranier Fsadni, esponent mill-fazzjoni Busuttil. Fsadni kiteb li Delija jrid jindirizza n-nuqqas ta' tweġibiet għal ċerti mistoqsijiet, ġudizzju ħażin li jagħmel u nuqqas ta' dixxiplina li għandu tjun nifsu. Qal jekk ma jagħmilx dan Adrian Delija se jibqa' jitqies bħala problema għal votanti u madankollu qabel ukoll id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.